Il-Gvern qed ifassal liġi ġdida biex persuni b'diżabilità intellettwali jiġu mejjuna jieħdu deċiżjonijiet. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-drittijiet tal-persuni b'diżabilità Anthony Agius De Celis propju fil-Jum Internazzjonali għal persuni b'diżabilità. F'konferenza bit-tema l-ħelsien għall-għażla organizzata mill-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, is-Segretarju Parlamentari Agius De Celis qal li liġi ġdida mistennija jkollha struttura biex il-persuni b'diżabilità tassew ikollhom id-dritt li jiddeċiedu huma u mhux li xi ħadd ieħor jiddeċiedi f'ishimhom. Il-Kummissarju tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna saħaq li għajla tajna każ l-importanza tad-deċiżjoni tħilsa mill-persuni b'diżabilità. Jiena nħoss flimkien mal-kollegi tiegħi li nitkellmu fuq ħafna suġġetti fejn jidħol id-diżabilità, però ninsew punt importanti, il-punt ta' deċiżjonijiet ħilsa li jistgħu jieħdu l-persuni b'diżabilità. Xi kultant noħduh for granted dan is-suġġett u għandna noħduh iżjed bis-serjetà u għalhekk għażilna li niddiskutuh. Tal-istess fehma huwa Clayton Mikallef li saħaq dwar id-dinjità tal-persuni b'diżabilità. Meta persuna ma jkunx jista' jgħix, meta persuna ma jkunx jista' jimmanifesta ilu nnifsu fis-soċjetà għal xi raġuni jew oħra, dak hemmhekk dik hija istituzzjonalizzazzjoni. Sewwa, għax inti f'daqqa waħda ġejt imwarrab, emarġinat, moħbi. Fl-istess konferenza saru rimarki li l-Gvern baqa' jagħti sostenu l-għajnuna l-persuni b'diżabilità permezz ta' miżuri għal budget tas-sena d-dieħla. Fil-fatt mis-sena d-dieħla l-persuni b'diżabilità severa se nagħtaw l-ekwivalenti tal-paga minima. Dan apparti l-għajnuna fix-xiri ta' apparat li jgħinhom fil-ħajja ta' kuljum. Mis-sena d-dieħla se jitnieda wkoll helpline biex jagħti l-wens u l-għajnuna lil persuni b'diżabilità. Intant rapport li sar f'April li għadda mill-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità f'Malta kien hawn kważi 15,000 persuna b'diżabilità fiżika. Dan fil-waqt li ftit aktar minn 3,000 persuna għandhom diżabilità intellettwali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.